Jiena f'xejdhom. Ma jkellimx l-ommu jew l-missieru. Kelmu għamalija x'jiena sal-aħħar nifs ta' ħajti imċaħda milli ngħajjat mawda. U jirrisponduni. Għax ngħajjata nista' ngħajjata kull sekonda. Imma ħadd ma jista' jwieġibni. Jekk ma titkellimx mal-familja tiegħek, ommok, missierek, min rabbik, tkellimhom. Għax meta titlifhom tkun taf qatt ma isab ngħidilhom jiduri move on, Paul, kont ngħidilhom jalla meta tifhmuni tkunu nannit intom. Xjuħ intom. Jalla tifhmuni 50 sena oħra. Biex tifhmu jiena x'għaddejt u minn xi x'għadni għaddejja. Għax jekk ma tkunx għaddejt minna, miskina titilha l-mammi jew mitilha d-daddy jew mitilha x'int għaddi minna tkun taf. X'jiġifieri, qatt ma tista' jekk ma għaddejt minna qatt ma tista' tifhmu l-bniedem, qatt. Daw nidhom kelmuhom, mor warahom, għalija xi ma nistax. Jiena billi mmur fuq irħama. Tumur fuq irħama. Ritratt tommi u ta' missieri. Ma mhux qegħdin miegħek. Nitkellem ma' ritratt.